nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox li f'Ġesu Kristu, ibnek il-maħbub, Sultan tal-ħolqien kollu, trid li kull maħlaqt jagħtik tifħir u glorja. Kun imbirek inti li fi Kristu inti molli kull glorja u qawwa. Illum biex nagħtu ġieħ lis-Sultan ta' dejjem, impoġġu l-kuruna debina fuq ras din l-istatwa, sabiex permezz ta' dan l-att sagramentali il-qlub tal-fidili jitmexxew lejn il-kobor tiegħek. Nofrulek dan il-ġest ta' qima sabiex Sidna Ġesu Kristu nnifsu li jilqa' din il-kuruna bħala sinjal tas-saltna tiegħu qatt ma jitbiegħed minnha u dejjem isaltan fil-qlub. Għatina nitolbuk li bħalma qed nofrulu il-kuruna ta' ġieħ, hekk ukoll fil-ħajja tagħna nagħtu glorja lilek u nitennew fis-saltna tiegħek ta' dejjem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li wanna u li miegħek jgħixu jsalta flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem.